Grazzi tal-li estendejtu il-ħin ta'kom maħna. Ġenerali Simon, ġiet ta' Polsku, hija direttriċi u l-awtriċi. Għalja li huwa lettur anzjan, fl-Università Malta fl-Studi Teatrali. Nixtieq iġgħat iżomm l-ħin għax jiena l-moderatur nistanku fidejn. U nixtieq li kemm jista' jkun nużaw dan biex anke niftu konversazzjoni bejnietna, ġifieri iktar milli nirrispondi xi mistoqsijiet li għandina, nasib li ħafna għandna mistoqsijiet li nistgħu nindirizzaw. Ħanibda Simon. Sim, Marko semma li din hija fil-nota tiegħu hija l-iktar biċċa xogħol politika tiegħek. Forsi xogħlijiet l-oħra tiegħek huma marbutin ħafna iktar fuq relazzjonijiet, imma żgur ma ħrabx minnha din il-ħaġa. Dan ix-xogħol huwa riżultat ta' żvilupp tiegħek personali. Imma jinbet minn Simon li hija irrabjata, li hija anzjuża, li hija pożittiva lejn is-soċjetà. ħaġa storja x'aktar maħna. Naħseb kollox li semmejtu, ħaġa li mill-aħħar dram tal-adult mhux taż-żgħażagħ ħadd għaddew issa naħseb xi seba' snin, ġifieri anke fatt li kburt fl-età. Naħseb il-prijorità tal-affarijiet li jipprataw kienu iktar fuq moħħok meta jkollok 23 sena mhux l-istess jkollok. Ġifieri waħda, żgur, naħseb fuq dak il-livell. It-tieni ħaġa, jiena nħossib li speċi ta' kemm nikber iktar ma jibda jiġri tal-eżittu tal-as li l-ek nifsek tikber, naħseb għal tkun żgħir tkun iktar, kemm mhux self-centered, imma l-immedjat tiegħek ikun iktar ħaġa pressanti, allura forsi għadek ħafna relazzjonijiet. Iktar kemm tibda tikber mbagħad tibda tiftaħ iktar il-perspettiva għal li jkun qed jiġru madwarek, u naħseb jekk ma naqblu xejn nistgħu naqblu li dawn l-aħħar snin ġew ħafna affarijiet. Nista' taqbel magħhom, ma taqbilx magħhom, sosom. Naħseb il-pajjiż qegħdin f'fond ta' tranzizzjoni kbira. Hawn qed jiġru affarijiet li qed jaġru, affarijiet li forsi mhux waħed jaqbel magħhom, affarijiet li forsi naqblu magħhom, imma naħseb li tara li provajt niskopri fid-dram. Fejn stajt kien il-mod ta' kif nħarsu l-affarijiet u kif imkien ma nħobbu li fuq ħafna fuq il-Gris, ħafna bħala pajjiż. Isna abjad isfel u ma tantx nħobbu nesploru ħafna min-nofs. Allura dawk kienet il-kuntatt fuq. Il-provja ċ-ċiniżmu, jiena naħseb dawn ma kollha affarijiet li jien ngħid Malta huwa microcosm ta' xi tiġri ma' dinja fil-verità, ġifieri ma nasibx li qed nitkellem fuq affarijiet li huma esklusivament tagħna. Però ovvjament, meta tkun xi ħaġa li qiegħda eżatt wara l-witt tiegħek ta' barra, anke kif tiġri inti dik iktar qarsa naħa tħoss, allura naħseb li bħala persuna maltija iktar ħaġa li nista' forsi nosserva b'mod iktar qrib wara li qed tiġri eżattament madwar. Minn hemmhekk tedet. Ovvjament tkun f'ħafna affarijiet oħra ġifieri għax inti semmejt kif qal Marko, vera huwa l-iktar dram politiku tiegħi, ma naħseb importanti wkoll niddefinixxu ewwel li kemm politika. U again, għax aħna l-Maltin il-politika li qed tfisser ħaġa waħda biss ħafna drabi, il-politika għandha ħafna sfumaturi u dik li konna nippruvaw naraw aħna fid-dram kienet li kull persuna jisna basta inti il-politika nazzjonali dejjem tkun il-lejer ta' barra ma jekk tibqa' taxxar il-ġewwa titlob il-politika tal-ħula, tal-komunitajiet, tal-familja, sakemm fl-aħħar tasal il-politika miegħek innifsek. Għax ċifra kbira nifsek kif topra. Ġifieri dik ukoll jekk hemm il-politika naħseb importanti li nifhimxu. Mark, inti poġġejt dan id-dram fuq lista pjuttost estensiva ta' ħadd fuq il-bejt, Franz Sebejjer, Alfred, Sant, għalfejn. Dak konta rajtu bissu ma biex femti naħseb li issa rajtu
komplet minn dak li rajt. Naħseb li dan huwa dram illi ftik il-lista nżiltu għaliex inħoss illi għandek moment illi xi ħadd jitfaċċa dal-każ Gert Simon illi tagħtina stampa ta' fejn qegħdin bħala pajjiż. U li rnexxielek tagħmlu b'mod daqshekk espress tajjeb, naħseb hija xi ħaġa li ma tantx niltaqgħu magħha. Naħseb li huwa dram li nispera li jaraw ħafna nies u jibqa' magħna b'xi mod. Naħseb li huwa kwadru tajjeb ħafna ta' dak li għaddej minnu bħala pajjiż. U taraħ differenti minn dak li Francis Ebejer għamel, ħadd fuq il-bejt fis-sens kważi traġika l-fatt li inħossu xi ħaġa kontemporanja meta tħares lura bejt. Ġifieri x'għamilna differenti dawn 30 sena, l-iktar 40 sena. Naħseb li hemm komuni bejn dawk li semmejt li kollha qed jaraw pajjiż għaddej minn kriżi. Mebejjer qed jara għaddej minn kriżi ta' identità għaliex ma se nagħmlu wara l-kolonializmu. Affarijiet li hemm drabi semmew forsi mhux daqshekk mod ċar f'Rebejjer, ġdid il-problema tal-identità ta' aħna bħala Maltin f'Sant u tiġiex il-firma tal-kiki sewa kallejja mbagħad jorqod iżjed il-mara fl-pajjiż li qed tipprova forsi l-ewwel darba titfakkar naħseb l-issues huma partikolari għall-mument li hemm komuni huwa il-kriżi tal-identità. Veru ngħidu kollha jħarsu l-ġewwa lejna bħala poplu, imma naħseb li ma nistgħux nagħmlu mod ieħor. Jekk it-teatru tagħna jrid ikun rilevanti jrid tkun hemm drammi bħal dawn li jgħidu xi ħaġa li hija rilevanti għalina bħala komunità. Ma nafx hawn xi mistoqsijiet nistgħu nifhmu għal xi mistoqsijiet. Xogħol. Jiena iktar milli dawk li semmejt Marko il-Maltin fakkarni wkoll ħafna fi żmien ta' meta l-awturi Amerikani bdew jiġbu fuq l-American Dream, ġifieri fakkarni ħafna fi Gene O'Neill eżempju fuq Tennessee Williams. Fej qed jiġi xi ħaġa barra li qed titkisser qed timbena u inti tiktib dwar. Kif intu tiktbu għandi kurżità, ħadiċ priorità l-istorja jew l-messaġġ li l-mera li rtama fuq Malta? Ħolka ma tistax niżista l-oħra, fil-verità. Jiena ma kif nikteb jiena l-inqas. Inkun naf speċi ta' l-ispirtu ta' dak li nixtieq ngħid x'inhu, però ma nħallihx jikmandani. Għax, ħafna drabi once li tibda tikteb, qatt ma tispiċċa fejn tispiċċa kif bdejt. Ġifieri hija logħba vera komplikata nara jiena ta' l-affarijiet li tixtieq tgħid dejjem qegħdin ovvjament hemmhekk fil-periferija ta' dak li qed taħseb. Però fl-istess ħin imbagħad tittażel il-momenti fejn qed taħdem qed tisma' lill-karattri jekk hux qed timxi ma' narrattiva xulbat ovvjament. Hemm ħafna anke il-mekkaniżmu tat-teatru stess pereżempju jiena f'dan id-dram kont naf li għandi 7 atturi u għandi 10 karattri, kastjajthom qabel ma ktibta, jiġifieri kultant il-ħsieb anke kien nżomm moħħi għal argument li pereżempju Kristjana għandha fast change. Allura ma nistax nagħmel xejn wara xulxin ta' karattru partikolari pereżempju. Jiġifieri hija bilanċ komplikat ħafna biex issib speċi ta' il-pivot ta' kollox u speċi dak il-plat ma jgħalibx.
Jena għanna ħafna li għaz li nkont naf speċi x'kienu il-pilastri kemm tagħna bħala komunità li xtaqt nitkellem dwaru kif ukoll it-tip ta' nies li kont qed naħdem bihom. U mbagħad imma li qed tikber b'mod aktar organiku, ma naħsibx li tista' tifga xi ħaġa bħal din li jisni nipprepara kollha nibdu naħdem ma niktab. U ovvjament mbagħad aħna għandna fuq kważi 4 xhur ukoll nirrehearsjaw, ġifieri komplejna naħdmu niddiskutu, nirranġaw, neditjaw li kienet xi ħaġa li kienet tal-lussu ovvjament waqt ir-rehearsal tkun preżenti wkoll. Ġifieri mhix waħda jew l-oħra. Kont nafu xi qiegħda titkellem, però mbagħad waqt li kont qed niktab kien hemm affarijiet li qishom bdew jissuġġerixxu lilhom anfushom għax ma kif niktab jien insomma ħafna drabi huwa jekk tisma' x'inhuma jgħidu l-karattri li qed tikteb dwarhom. Mbagħad tibda miexi minn tarġa l-oħra. Imma le, infatti sa dal-għodu konna qed niddiskutu anke aħna ġifieri bħala kast. Hemm affarijiet fiha play li anke aħna għandna ma ddeċidejniex issa x'naħsbu dwarhom aħna bħala Maltin mhux bħala l-atturi u d-diretturi ġifieri għax hija xi ħaġa li tolqotna ħafna fil-ħamen ħaj mhux qed ngħidu l-istorja ta' xi ħadd ieħor, allura ma qed tgħid tiegħek ukoll. Ma tistax taqgħod tiddiskuti u kultant tista' tħares kemm minn barra, kultant le, kultant biex naf. I have a question for Simone. It's okay, I'll project. Project. I was just wondering the thought behind the character of Anon, where it came from, and kind of if the character came out, like you're saying, how the character came out, blah, blah. If you wanted that kind of outside perspective, or if it came from the character. I don't know if you understand what I'm asking. No. Okay. I can't. Sorry. No, jena l-opinjoni tiegħi il-karattru ta' Anon baqa' jiżvolġ fil-bidu li bdejt nikteb, ġifieri kemm kont għadni waħdi miegħu id-dram konna nagħmlu naqraw u nirrehearsjaw. Għall-ewwel iktar milli l-perspettiva minn ta' barra kienet forsi iktar il-perspettiva li tosserva. U sakemm bdejna ġifieri ir-rehearsals kont konvinta li dak kien. Kif appena bdejna r-rehearsals u bdejt naqn, ovvjament imbagħad daħal Andrea u Andrea ħadu terġa' x'imkien ieħor x'kien tiegħu pubbliku. Però once li bdejt nisma' lilu, bdejt nara jinteraġixxi fl-ispazju mal-karattri l-oħra ta' waħda bdejt nirrealizza li anke hu għandu l-perspettivi tiegħu, pereżempju fl-ewwel xena mhu neutrali assolutament xejn jikkundizzjonalkom jgħidilkom minn huma dawn in-nies, ġifieri mhux daqshekk oġġettiva skemmistu. U għalkemm jittika ħafna, jikkritika ħafna, xorta tibqa' il-perspettiva ta' persuna waħda li orret hija fluida ħafna iktar minn oħrajn, mhijiex qiegħda ġo kaxxa daqshekk statika. Imma xorta jibqa' ġifieri bniedem milli qed jgħid għandu perspettiva forsi iktar miftuħa minn oħrajn, ma xorta perspettiva partikolari. Allura jisni li xtaqt nagħmel ħafna b'Anon kienet li inti jkollok dan il-kommentarju li jkollu qed jinbidel. U minkejja li inti ħafna drabi forsi qed jgħid affarijiet li ħafna minn qed jaqblu miegħek jista' każ li kien hemm anke mumenti fejn le. U fl-aħħar nippreferi kieku speċjal jinterpretaw kif jixtiequ ma il-fatt li ilu plejt ħieħa jitkellem u mbagħad jifgawh. Hija xi ħaġa tiġi spiss naħseb jiena, fejn ikun hemm ħafna ġbija ta' raġuni, ma nżidx neċessarjament ħanimxu magħha. Then again, mill-bieraħ ħadhom diġà smajna xi verżjonijiet ta' kif interpretawha u hekk xtaqt jiena fis-sens ma xtaqtx li ħafna anke l-atturi għamilna nslow ġimgħat ma tixi tfisser, ma tixi u ma nasibx li huwa l-każ, għax naħseb il-punt kollu ta' dan id-dram huwa li kollox jistajġ interpretat b'mod differenti, għax inti kulħadd għandu il-baggage tiegħu u speċjalment bħal-Maltin. Minkejja ta' żgħar u minkejja għandna m'għandniex pajjiż kbir li jekk inti kont tgħix naħa u minn oħra għandek iċ-ċansi li vera għexna ħajjiet differenti, ma Malta tgħix bil ma bil u probabbli qed tgħix ħajja u realtà differenti. U dik li xtaqt jiena speċjalment qed tagħti l-opportunità li kulħadd jinterpreta kif tgħidha Malteseness ma x'tgħid imma kulħadd qed jinterpreta mill-perspettiva tiegħu. Ħadd ma qed jaqbel ma naħseb dak kien
Biex nitkellmu ftit fuq il-karattri. Għażilt li tiżviluppa relazzjoni ta' familja. Familja li ma sibx li reali, sens, li l-in minn dak li. Kemm għastalek klimek, il-vira kienu ġaħat fl-udjenza, għalli kif ġif moħħok, tiġ, għalli għaxina d-dejja mill-izda saġa, il-vira kienu ġaħat fl-udjenza, ħajoħroġ għaxi elezzjoni ma nafx tal-ma jizomma u xaħat fil-familja jizzawġ, u xaħat fil-festa tal-ma. Ma s-senirux il-situazzjoni, il-situazzjoni jibika. Imma deċidejt li t-foka fuq tip ta' karattri kważi stereotipiċi. Huma stereotipi ta' nies li jiena kellem fuq inħares lejhom b'distanza għaliex minix ma nassoċjax jiena bħala Toni ma' xi ħadd minnhom. Bħala Toni nassoċja ma' ħsibijiet tagħhom. Li kważi fl-aħħar il-kitba kienet lejja li jiena kont qed inħares lejhom ngħid dawn x'inhuma. Actually li kien ħares lejja nifsi, il-kita daret lejja, meta inti li dawn mal-mati u inti li mhux. Imma l-mistoqsija tiegħi marbuta mal-fatt dwar il-lingwa. Inti għażilt li tagħti l-Ingliż lil min għandu xi forma ta' poter jew pseudo poter. Fuq il-klassizmu tipiku, stereotipiku wkoll. X'kienet id-deċiżjoni tiegħek għalfejn assoċjajt karattri bl-Ingliż u karattri oħrajn bil-Malti? U it-ton li tajtom. Nistgħu niddibattu ngħidu ġri min għandu l-poter tal-pajjiż jitkellem bl-Ingliż dak l-aċċent dak il-mod. Jiena nasib ħafna modi x'ħares lejha, għax l-ewwel ħaġa poter għandha ta' poter għax fl-opinjoni tiegħi qiegħda ġo gaġġa da skemm qiegħda Petra, it's just a gilded one, perhaps. Imma Jew fejn sejjer il-poter, jew fejn qed nidentifika. Ma poter qed nitkellmu poter politiku, finanzjarju. Il-poter ta' min għandu kontroll fuq is-sitwazzjoni. Jiena nasib kollha at some point kellhom xi tip ta' il-poter li kellhom ħafna minnhom kienu jew fuq id-deċiżjonijiet li ħadu fuq ħajjithom stess. Jew inkella dak li jeżerċitaw fl-iktar persuna li tagħhom għax David ħajtra fil-Parlament probabbli imma naħseb huwa wieħed mill-iktar karattri li jispiċċa f'pożizzjoni dgħajfissima fl-aħħar inti ma tarax tiela l-Parlament speċi tagħna għandu l-poter kollu li aħna ta' tkellem fuq livell ta' poter probabbli għadu l-affarijiet li tiġi f'moħħok ma dan li inti qed f'ma very cushy situation fejn għandek ħafna privileġġi ma kemm vera għandu poter fuq ħajtu il-ħsibijiet tiegħu u stuff. Ġirina naħseb, forsa ngħidlek f'tali wkoll, ma naħseb fuq livell ta' poter u għalhekk bdejt bid-definizzjoni ta' kelma politika, it's a small p, it's not a big p. Għax hija fluida. U għalhekk jiena bdejt mill-familja, jiena hija familja kienet familja bħala kollettiva ta' nismati. Baddejjem għandek il-familji l-Università ta' fejn qed jiġkienu bħala nukleus kemm inti tiġi ma' relazzjoni tiegħek miegħek stess. U l-istess il-poteri li jfruda qed jiċċaqla skont is-sitwazzjoni. Ġifieri għal-għażel dik kienet l-idea. Fuq livell ta' lingwa, jiena naħseb l-unika waħda li titkellem bl-Ingliż kienet ħana. Forsi taffettu ħafna anke l-esperjenza tiegħi ta' kif forsi kbirtien għandu biex integra jena n-nis, pero jena nħoss li l-Inglis, l-Inglis u għadri għandu distinzjoni u kol. Malta ħna għanna nis li jitkanu bil-Malti, għanna nis li jitkanu bil-Inglis, għadda bil-Isbali, nejn kollu code switching, per eżempju. Li għu importanti li jitkanu fuqa, u naħseb fej jitħol il-code switching, il-poter, erġajna bidilna naqra folja fuqa, għax definizzjoni għad irġa t-bidel. M'għandix dudika ċara, naħseb jiena naħseb jagħmel se dawn l-affarijiet kollha. Jien personalment ma nħossi li pereżempju x'għamilt il-bieraħ għalli għax ħana ħabba li titkellem bl-Ingliż biex ta' isa she's the villain. She's not the bad. She's saying very tkun qed tgħid affarijiet very tieri, harsh truths, very
ħorri bil-flus, forsi, ma għatajt affarijiet li ma minnu, forsi ħafna minnu ma rridux nisimgħu. Ma nafx Marko, forsi il-livell tal-lingwa esperti tagħni. Ma nafx istanzit, però naħseb li ħaġa waqt naħseb fiha anki dat-draf moħħi li il-teatru naħseb tagħna jiddiskuti l-ixi tal-lingwa issa naħseb mod li qatt m'għamel s'issa u naħseb li b'xi mod tibda tagħmilha inti wkoll li dal-consulting naħseb li bħala soċjetà irridu naħsbu li ma lingwi għadhom jgħodu f'pajjiżna u nagħmluha b'mod onest ma' nafusna u naraw x'irridu nagħmlu qegħdin f'pajjiż issa li m'għandniex niftehmu bil-Malti, għandna komunità ma tifred l-Malti u l-Ingliż. Jiġifieri naħseb li qatt jekk ma nagħmlu xejn fuqha naslu 30 sena oħra u nkun teatru jiffunzjona, nkun teatru fiżiku. X'lu ħaġa li konna komuni tkun il-ġisem biss. Merġej ħaġa dak li nagħmlu teatru fiżiku ma naħseb li bħala pajjiż qatt irridu nibdew niskutuha bis-serjetà u naraw jekk irridux nagħmlu ħaġa fuqha. Sewa ġifieri konsulti huwa tajjeb, imma hemm bżonn politika dwar il-lingwa, hemm bżonn il-komunità li qed tikber tagħna ngħidulha aħna ħanużaw xi lingwa li ma ħadd kif se nwasslu għal il-komunità qed tikber. Jew naħlu kollox jiġu aħi, ma nafx. Naħseb it-teatru jidħol fiha għax huwa parti mill-espressjoni tal-komunità ma tissir fuq il-livell politiku fuq il-livell kollha. Il-Repubblika Immakulata kienet magħmula minn relazzjonijiet ta' nies mal-festa, nies mal-politika, nies mal-immigranti li reġgħu ġew lura, preżenza LGBT, b'xi mod, forsi ġdida wkoll, żagħżugħ. Imma ħallejt deliberatament forsi diversità ħafna kbusa minn. Hija deċiżjoni li ħadd għal raġuni partikolari. Waħda minnhom hija prattika. Għax kieku nisbidlejn tiġi 10 sieħat probabbli. Hemm ħafna raġunijiet li huma fuq livell ta' loġistika. Ħantik eżempju vera sempliċi. Pereżempju jiena nixtieq ħafna għax minħabba li jiena liema, pereżempju jiena nara fil-klassijiet tiegħi issa li ġejja ġenerazzjoni pereżempju ta' Maltin illi għandhom ġej minn razzas differenti, jitkellmu Malti għajja tiegħi, imma mhux kbar biżżejjed biex nikkastihom f'play, pereżempju meta niktibha. Ġifieri dik hija xi ħaġa li qiegħda qabbik tal-waqt. Ġifieri forsi l-ġenerazzjoni li jmiss tal-waqt tkun tal-età li kun nista' nikteb dawk it-tip ta' drammi. Ġifieri hija xi ħaġa literalment prattika u loġistika. Ir-raġuni l-oħra kienet illi jiena iktar flok id-deċiżjoni kienet ġifieri deliberat. Ma stajtx f'dan il-każ għal dak li kelli f'moħħi iddaħħal dawn id-diversitajiet kollha għal sempliċi raġuni li kont naf mill-bidu ħafna li tant kienet vasta l-identità tipo ma tista' tagħmel sensiela ta' xahar drammi u tkun għadek fil-ponta tal-iceberg speċi. Illi jiena speċifikat iddeċidejt tisma' qed ħanaqbad dawk li naħseb huma l-pilastri li s'issa għax naħseb f'ċerti każi daw il-pilastri jibdew jitmermru dal-waqt ukoll. Il-pilastri li qed iżommu s-soċjetà tagħna bħalissa fuq xi tip ta' maqta bilanċ li jiena nsejt illi xi ħaġa li forsi tmiss lil kulħadd hija ovvjament nista' politika, fuq livell ta' politika ngħidu partiġana, il-fidi tagħna u l-mod ta' kif nesprimuha. Ġifieri neċessarjament il-fidi tal-fjanzi fuqha, ma aħna għandna ħafna ritwali li ġejjin minn hemmhekk u ħafna drabi nqogħdu nafu u m'għandna l-ossessjoni fuqha. U ovvjament is-sens tad-domestiċità tal-familja li ħafna drabi tieġi huwa xi ħaġa li
tirrifletti ħafna. Allura ma sabbat ma dawk it-tlieta, l-ewwel kont naf li ovvjament għall-istorja li kont qiegħda ninseġ kien hemm ammont prattiku ta' kemm nista' ninseġ stejjer, eċetera. U apparti minn hekk, il-fatt li jiena qsamta f'dawn il-tliet pilastri fiha nfisha wkoll qisni jiena ħassejta li kull meta inti għandek pitturi li qed ipenġu in brush strokes, mhux qed jidħol ma jistax jidħol fid-dettall għax infatti diġà milli tkellimna ma' nies li rawha s'issa xi ħaġa li qed inħoss li qed tiġri hija li pereżempju ħafna minn nies qegħdin jiggranfaw ma' l-iktar ħaġa li tolqot lilhom u tibda tara lilha minn dik il-perspettiva, pereżempju minnu tis ħafna tal-politika pereżempju jibda jgħid hemm ma kieku tax kien jiġri kieku fil-business u tal-politika eċetera u dik kienet u għandhom raġun ma kienet tkomplej fuq hekk biss mentri inti inkollu isek it-torċa jkollu għaddejja bejn kulħadd. Allura jiena qisni rrid nagħti biżżejjed għodda biex inti mbagħad bej dottor oħra tista' tkompli timliha inti kif tifhem inti kemm qed jiġri. Allura qisni rrid naqbad l-iktar affarijiet li forsi b'xi matul ieħor kollha ħassejna għax tipo jekk inti xogħol fis-sajf tal-festa u tan-nar tal-art ma tistax taħrabhom fis-sajf pereżempju tħobbhom u tħobbhomx. Politika l-istess ħaġa u l-familja minkejja li ovvjament anke il-forum tal-familja qed jibdew jinbidlu ħafna. Imma din is-sens ta' unit hija xi ħaġa li għadha preżenti ħafna fis-soċjetà tagħna. U kienet dik kienet deċiżjoni deliberata ħafna biex speċi ta' minn hemmhekk imbagħad inkompli noħroġ is-saffi l-oħrajn. Hemm ħafna diversitajiet oħra ma for another play. Bil-Ingliż, okay? But this is at the end what all works together. You have to make the audience embracing the people and the characters and the topics. I mean, you have the Slima lady that you have at the restaurant next door. You have the Hamala from the beach. You have somebody from the family you would recognize, and then you have those topics on the different levels working out. And this at the very end brings you to the point that you start seeing it, embracing it, and reflecting it, and only like this, and this brings us to the very beginning of the discussion, I think. This allows the viewer to change whatever they want to change or whatever they wish to change, and not to adopt something alien that at the very end wouldn't work. At the very end, we are all the result of our history, of society, of social behavior, even of religion. I'm sorry to say so, but we are not killing each other because it's written in the Bible. And so, like this, the play gives mechanisms, gives opportunities to step exactly that way forward. My view as a third party to move. Yes, 14 years. Not such a great one. Semi-assimilati. No, I agree with you, and that is what I wanted. I didn't want to give any answers. At least I tried very hard not to, because then again, my perspective is just one multi-person's perspective, because I am the sum total of many different things that have made me, the person I am, even though the country is one. I have had a very different upbringing, probably from people who would have lived 2 roads away from resources, But that is exactly what I wanted to do. I wanted to give people enough to recognize and absorb and then digest and then, take it wherever you think you should take it, because this is what is very fascinating for me, because we are so small and literally breathing down each other's faces because of lack of space, literally. But it is so incredible that a place so small can offer so many diverse ways of being a multi person, I think, and case you point yourself, and you still recognize these people even though. Oh yeah. I mean, we have our light designer and our set designer. They're both Italian. They have no idea what we have said in these 2 hours, but they know what we said at the same time. So. One final question.
Pierre, mux Pierre, insomma, karattru ta' Pierre, għatma pojt jgħid tista t-rezisti kem trid ma nistaw nbidlu qatt. Le, ħaġek. ċavetta tal-vjaġġi għalla fidik. Eżatt. U rajta bħala metafora interessanti għal-karattri kollha. I mean, veru li l-għażli għafidejna n-deċidi jekk il-ton mhux pożittiv jew le. Imma inti kif ħares lej għal-konklużjoni taħħa, ħares lej dawn il-karattri, mhux taf jgħid kollha kemm il-futur, kulħadd fil-kalċa tiegħu, kulħadd ċavetta fidejn kull individwu. Inti bħala Simon x'nagħmlu biha? Mela, jiena naħseb li jiena qed ħafna ħaġa għal Marko fin-nota, meta qal li da kemm twila l-ispalla, speċi x'temmen. Jiena naħseb ħafna minna fil-verità naħseb li naċċetta. Ftit nies vera naċċetta fil-verità. Imma naħseb l-ewwel ħaġa nħabba din ħaġa li għal Marko tal-ispaga ħafna minn qasbis nafu l ġabut. Ħafna minnha meta tiġi fidejna nibżgħu nużawha, ħafna nies ma tiġihomx l-opportunità li jużawha. U naħseb min tiġi l-opportunità li jużawha, naħseb hemm ħafna nies jibżgħu xejn fuq naħa l-oħra tas-serratura speċi. Għadna nintaqma xatt li fetaħ, jgħidġa. Nota naħseb nistgħu ta' tzambit u naħseb għalġaw il-ċawetta. Grazie a